Kollha kemm aħna qed nużaw iktar is-servizzi online f'ħajjitna ta' kuljum meta naqsmu l-aħbarijiet, sibijietna u ritratti mal-ħbieb madwar id-dinja. Imma dawn is-servizzi jġibu sfidi partikolari magħhom l-ikbar fosthom li niżguraw li l-privatezza u l-informazzjoni personali tagħna jiġu protetti f'dinja li qed tinbidel malajr. Il-Qorti tal-Ġustizzja ta' spiss intalbet taqta' kawżi li jaffettwaw id-dritt tagħna għal privatezza online. Fl-2014, leġiżlazzjoni tal-Unjoni Ewropea li tat il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea setat wisajn sabiex jaħżnu u jaċċedu għall-informazzjoni personali tal-utenti tal-internet ġiet annullata mill-qorti għaliex qalet li dan kien intħil mhux neċessarju fid-drittijiet fundamentali għall privatezza u għall-protezzjoni tal-informazzjoni tagħna. Sena wara biss, il-qorti qatata li deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea li tħalli lil Facebook jitrasferixxi l-informazzjoni personali tal-utenti Ewropej tiegħu lill-Istati Uniti kienet nulla. Għaliex l-aċċess tal-Gvern Amerikan għal din l-informazzjoni ma kienx suġġett għall-istess salvagwardji u limiti bħal fl-Unjoni Ewropea. F'kawża oħra li kienet tinvolvi lil Google, il-Qorti tal-Ġustizzja qatata li ċittadini tal-Unjoni Ewropea għandhom dritt jitolbu lill-operatur ta' magna ta' tfittxija ineħħi entrati li jgwardhom mill-lista tar-riżultati ta' tfittxija wara li ssir tfittxija fuq isimhom. Dan jagħtina kontroll ikbar fuq il-preżenza tagħna fl-internet. Permezz ta' dawn il-kawżi u oħrajn bħalhom, il-Qorti tal-Ġustizzja tfittex tiżgura li nkunu nistgħu ngawdu s-servizzi online mingħajr riski, ħilsa minn intħil mhux neċessarju fil-ħajja privata tagħna.